تعرفينا مولاي علي شريفنا دولتيك بالفرج تعلوم هن علينا وفيس مكهنسنا ميل صارت لي جربنا في ذنوب خلاصني مولاي فوق لموتي صالحي هتوليك دعني ونطرفنا مدبعيات هرونا صابيش نيشو على ديك صافي العضوة الطيبة للكلحات ليلكم ودawk li qegħdin jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni u l-mewt għalina l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. U tisejrin iċċelebraw inġeddu dak li jagħmel Ġesu fl-aħħar ikla, il-ħamis fil-għaxija u l-ġimgħa dak ma qogħdin fl-imkien ma nistgħux nifirduhom. Iċ-ċenaklu u l-Kalvarju. Aħna sejrin inġeddu mingħajr it-tixrid tad-demm dan il-misteru kbir. Biex ikun jistħoqilna u nkunu denji ngħidulu mulejjejna u aħfrinna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru dan is-sakrifiċċju u min-naħa tiegħi sejjer nofrih għal ruħ Kevin Grek u niftakar b'mod speċjali wkoll għar-ruħ ommi li llum tagħlaq 23 sena mejta. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina Mulej li bil-ħarsien tar-randan nikbru fil-erf u nitajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek. Biex narfu nitraznu bħajja qaddisa, ninataw lilek b'qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael, għatu widen għal-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nagħmlilkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-Mulej, Alla ta' missirijietkom. Araw, jien għallimtkom liġijiet u ordnijiet kif ikkmandani il-Mulej Alla tiegħi biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se tidħlu biex ikun tagħkom. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk tidhru għorrief waqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu: m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax li ma ġensu kbir li għandu l-Alla qrib tiegħu daqskemm qrib tagħna il-Mulej, Alla tagħna, kull xħin insejħulu? Jew li ma ġensu kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sew daqs dak kollu li fiha din il-liġi
li qiegħed nofrilkom illum jien. Bissif ta' ħajnejk u oqgħod attent ħafna lik innifsek li ma tmurx tinsa l-ħwejjeġ li rajt bajnejk. Tal-jom xi warbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek. Imma għallimhom lill-ulidek u lill-ulid ulidek. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Sebbaħ Ġerusalem mill-mulej, faħħar l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirek ġewwa fik l-ulidek flimkien. U jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu, jibgħat is-silġ bħas-suf, ix-xerret bħarmit il-ġlata flimkien. U jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma ebda poplu li l-ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Gloria ut fir lilek Kristu, Gloria ut ifħir lilek Kristu. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewwiet. Ma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-ħarsien li tobdi li tagħmel fil-prattika il-liġi ta' Alla. Fuq hekk idur il-qari tal-lum. L-importanza li wieħed jobdi mhux il-liġi tal-bniedem, il-liġi tal-bniedem ta' Alla. Il-ħadd li għadda l-ewwel lezzjoni fuq hekk ukoll kienet meta Alla ta' il-kmandamenti miktubin, għandna miktub fl-Iskrittura, miktubin bis-seba ta' Alla. Miktubin bis-seba ta' Alla, hemm dik l-espressjoni qawwija. Il-kmandamenti. Issa s-silta tal-lum, is-silta tal-lum għandna lil Mosè, dak il-bniedem li Alla nqeda bih biex jagħmel eġubijiet kbar. Jipperswadi l-Farun anke bil-kastigi biex joħroġ jibgħat il-poplu. Il-mixja fid-deżert, iħabbat fuq il-blat u joħroġ l-ilma. Jitlow
kontinwament jitlob lill-Alla biex jaħfar il-poplu, għax il-poplu kien jikser il-liġi, jibgħat lu s-slieb verlinusi, Mose, itlob għalina, u Mose. U waslu biex jidħlu issa fl-art mweda. Mose raqa, ma daħalx fija Mose. Imma ħallilhom ħafna tagħlim sabiħ li qiegħed fil-Kodba Mqazza, b'mod speċjali fil-5 ktieb mill-ewwel 5 tal-Iskrittura, l-liġi, id-Deuteronomju, l-liġi. X'qalilu? Ara x'ismajna. Iżrael, poplu, Iżrael. Għati widen, issa l-kelma għati, għajn, kmand, qed jikmandawhom, qed ngħidilkom, qed nikmandakom. Għati widen. Tagħti widen ġifieri isma' u prattika. Għamilhom ħaddimhom f'ħajtek. Għati widen. Għall-liġijiet, għall-ordnijiet li qiegħed nagħallimkom tagħmlu. Ħalli jekk tgħixu u tidħlu u tieħdu 3 verbi. Tgħixu, tidħlu u tieħdu l-art li se nagħtikom. Ħaddmuhom dawn il-kmandamenti. Ikompli jgħidilhom, ħarsuhom u għamluhom. Għax hekk tidru għaqlejn u t-leżis veru ta' min josserva, min jipprattika l-kmandamenti ta' Alla huwa bniedem għaqli. Bniedem serju, bniedem li tista' taftaħ għax miexi mal-liġi ta' Alla. Il-liġi ta' Alla hija dawl. Il-liġi ta' Alla tferħek, tagħtik il-paċi meta tħarisha. Il-liġi ta' Alla tagħtik skop fil-ħajja, mhux imgerfex, mhux imdejjaq. Mose. Mbagħad għalhekk qedna is-salm responsorjali, is-salmista jdur fuq il-belt ta' Ġerusalem, jgħidha Ġerusalem, faħħar l-Alla għax minnek Ġerusalem. Ix-xandar kelma, il-liġijiet u d-digriti ħarġu minnek. Imbagħad fuq l-istess ħsieb tkellem Ġesu. U kien ċar mill-ewwel. Mill-ewwel xejn taħsbu toqgħodux tikkalkulaw, kellu ħafna nies qudiemu bravi. Kienu għorrif għara taħsbu. Xejn taħsbu toqgħodux tikkalkulaw u targumentaw kontra tiegħi li jien ġejt inwaqqa il-liġi jew il-profeti, il-liġi Mose u l-profeti Elija, dak iż-żewġ personaġġi li deru fuq il-muntanja Tabor meta tbiddel Ġesu, it-trasfigurazzjoni. Taqgħodux taħsbu li ħanneħħihom dawk ta' mela, dawk hemm dawk Alla missieri ma hemm se jibqgħu. Imma ġejt biex inwassalhom għal aktar perfezzjoni, għal aktar milja. Ġesu qed jgħidilna ħarsu, osservaw, imma mbagħad fl-aħħar iżid xi ħaġa oħra kemm ngħidha u nagħlaq. Mhux biss tosservawhom, imma għallimhom għawu issa l-missjoni. Għallimhom u jekk tgħallimhom l-ewwel tħarishom, jiġifieri tosservawhom, imbagħad tgħallimhom tissejjaħ kbir fis-saltina tas-Smewwiet. Dan ħuti l-eżies nitolbuh il-mulej taf biex jagħtina, nħarsu, nosservaw, nobdu, nbaxxu rasna għal-liġi li l-liġi ta' għamilna liberi, mhux ixxekkilna l-liġi ta' il-liġi ta' Alla tagħtina iktar sens fil-ħajja tagħna.
nagħlmuhom, nobduhom, inħarsuhom, mbagħad nagħlmuhom. U nibdew nagħlmuhom l-ewwel ħut il-eżiż, ifhmuni sew, il-ta' madwarna ta' id-dar. Il-uliedna u l-ulied uliedna. Hekk trid timxi il-fidi tagħna minn fom għal fom, minn familja għal familja. Nitolbuh il-Ġesu biex din il-missjoni li qed jagħtina llum li nagħlmu l-liġi tiegħu nagħmluha bimħabba u bil-ferħ. Inqumu bil-wifqa. Ħuti jeżiż il-kliem tal-mulej huwa spirtu u ħajja. Ngħidu flimkien, tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Għal katakisti u dawk li huma msejħin biex jgħallmu l-aktar fost it-tfal u ż-żgħażagħ nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Għal min għandu awtorità biex jifhem li hu wkoll irid jagħti widen għal liġijiet tiegħek u jobdi l-awtorità tiegħek nitolbu. Għalina biex inkunu aktar lesti biex nisimgħu il-kelma qabel ma nippretendu li nagħlmu lill-oħrajn nitolbu. Għati l-mistrieħ ta' dejjem dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa nitolbu tkun il-kelma tiegħek u Alla missier tagħna mexxi il-passi tagħna skont il-kelma tiegħek bi Kristu Sidna. Lina mulhej, henna lina, henna lina mulhej, henna lina. Lejk mulhej l-qulub na jismana, għaliex fiki tamajna finnik henna lina mulej, henna lina. So benin midnubiet tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Henna lina mulej, henna lina. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej, it-talb u l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek u biet minnu kull awġ lilna li qegħdin niċċelebraw dawn il-misteri bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Intritna inroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli hekk aħna l-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena, ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-tajja tal-anġli infaħruk u intennulek bla qeda Qaddis.
Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajl qasam ta' li d-dixxipli għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħaj, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi salvana. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, binroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadej tiegħek Kevin Grek, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk magħna u fostna lil Ġesu. Imqawwijin din il-fieħ ejjew ngħidu t-talba li għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Ħobżna. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull dani, għatina fit-tiba u ħni nagħtijek il-paċi fi żmien biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja, jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej Majstru.
תהי לעסק לזיזה מיני גזלק דק אישר כאילו להפנה תנו ביתי ג'זו תויה כפרו Gesù tihei min kellu lehila yerfahidu fuhadei kiru lahafna dnubi tihei Gesù twaye aferu Gesù tihei jismekim addes min blahmina ha'arsim kinu l'hafna dnubi tihei Gesù twaye aferu Gesù tihei marabbilek sali parash for spallek kinu l'hafna dnubi tihei Gesù twaye aferu Gesù tihei idek minni fet b'dawk l-imsimer tal-ħatin kienu l-ħafna dnubi tihei Gesù twaye aferu Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nitolbu għaddisna mulej b'dan l-ikel tas-sema li ħadna u żommna l-bot minn kull qerq biex ikun jistħoqilna kull ma wedna bi Kristu Sidna. Issa dritt wara l-qudiesa hawn meditazzjoni oħra għal dan iż-żmien tar-Randan. Il-mulej magħkom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. kienet imbikkiha l-om ħdejn bina fid-batiha fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuma nifet sejfin nikmet kem dbatiha f'qalb uġuha li madweja li jifniha ħasset l-om jimbirka
meta jmut il-ġisem tagħna, għamel int li r-ruħ tistana, dawlu seb il-ġenna.